Jina Ryan Port, student fil-fakulta tal-Inġenerija. Għal-proġett tal-aħħar tas-sena jiena bnejt u diżinjajt sistema ta' Automation Blend li tista' tiġi użata biex taqta' diversi tipi ta' materjali f'qisjien differenti. Il-bażi importanti ta' il-proġett kien il-kontroll ta' diversi muturi li jridu jaħdmu preċiżament flimkien. Apparti minn hekk kienu wkoll jirrikjedi sistemi biex l-operaturi jkunu jistgħu jimmonitorjaw u jikkontrollaw l-operazzjoni tas-sistema. Inażilt nistudja l-inġenerija għax minn minn dokon żgħar kont inħobb nifhem kif jaħdmu l-affarijiet u minn dejjem kienet taffaxxinani l-istorja wara kull forma ta' teknoloġija.